Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Ian Borg kellu laqa mas-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken f'Washington it-tlieta. Stqarrija mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin qalet li Borg u Blinken iddiskutaw u qablu li l-eskalazzjoni fil-gwerra fil-Vant Nofsani mhux se tgħin lil ħadd u t-tnejn sejħu għal soluzzjonijiet effettivi u fit-tul għal riżoluzzjoni paċifika fir-reġjun. L-aħħar laqa propju fil-kapitali tal-Istati Uniti tal-Amerika kienet mal-kollega segretarju tal-Istat Amerikan, is-Sur Antony Blinken. Flimkien miegħu iddiskutejt l-isfidi illi għandna bħalissa qudiemna, ir-reġjun tal-Mediterran, il-Vant Nofsani, il-gwerra fl-Ukrajna u għaldaqstant huma temi illi ser ikunu wkoll dibattuti ġewwa l-Kunsill tas-Sigurtà propju matul dan ix-xahar meta Malta għandha il-presidenza tagħha. F'Washington, il-Ministru Ian Borg li attwalment hu ċ-Chairperson in Office tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, kellu wkoll laqat mal-membru tal-Kungress Amerikan William Keating li jifforma parti mill-Kumitat tal-Kamra għall-Affarijiet Barranin u sottokumitat għall-Affarijiet Barranin dwar l-Ewropa. Iltaqgħu wkoll mal-Ambaxxatur Michael Carpenter, Direttur tal-Kunsill tas-Sigurtà Nazzjonali għall-Ewropa u ex-Ambaxxatur Amerikan għall-OSCE. Fl-irwol tiegħu fit-tmexxija tal-OSCE, il-Ministru indirizza wkoll żewġ laqgħat pubbliċi, it-tnejn u jingħaqad mal-Ambaxxatur David T. Johnson, ukoll ex-Ambaxxatur Amerikan għall-OSCE f'taħdita organizzata mill-Wilson Center, l-organizzazzjoni mhux governattiva inqabda mill-Kungress Amerikan għal pariri mhux partiġjani u għarfien dwar affarijiet globali. It-tlieta mbagħad kellu smigħ formali mal-Kummissjoni ta' Helsinki tal-Kungress Amerikan ippreżeduta miċ-Chairman Joe Wilson.